20 sena u 6 xhur ħabs. Hija din il-kundanna għażagħżugħ Erin wara li dan ammetta li qatel it-tfajla Lisa Marie Zara li kellha 15-il sena. Bekk minflok għadda ġuri, Tanti għamel din l-ammissjoni meqjusa minn ħafna sensazzjonali quddiem l-imħallef Consuelo Xeri Herrera f'każ li ilu għaddej mill-2014 meta tnejn kienu nstabu taħt irdum f'Haddingli. Lisa Marie Zara kienet spiċċat 13-il sular taħt dawn l-irdumijiet u tilfet ħajjita fil-post. Ftit il-bot minna kien instab Erin Tanti ammetta li l-vittma assistija sabiex tagħmel suwiċidju. Ammetta wkoll li korrompa l-tfajla meta kien fdat biex jieħu ħsieba u jeduka, li kellu x'jaqsam sesswalment magħha meta kienet persuna vulnerabbli u huwa kellu pożizzjoni ta' fiduċja, kif ukoll li kellu materjal indeċenti ta' persuna taħt l-età. Tanti ammetta l-akkużi wara li kien hemm dak li jissejjaħ patteġġament bejn il-prosekuzzjoni u d-difiża li jfisser li ż-żewġ partijiet għamlu sottomissjonijiet tagħhom dwar kemm għandha tkun il-pina u li d-din tkun maqbula mal-ġudikant għax trid tkun skont il-parametri tal-liġi. Tanti ġjornat ukoll iħallas 22,700 euro fi spejjeż tal-qorti u li f'każ li ma jitħallsux jiġu konvertiti f'ħabs. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mid-Deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia min-naħa tal-Pulizija. Fil-kors tal-kompilazzjoni der l-Ispettur Keith Arnaud fil-waqt li għall-akkużat deru l-avukati Michael u Lucio Xriħa. L-avukati Giannella De Marco, Stephen Tonalowell u Joe Giglio deru bħala parte ċivile fil-każ.